F'nofs il-ġimgħa d-dieħla se tittella l-opra bl-isem Belt il-Bniedem, opra li titratta l-istorja tal-assedju l-kbir tal-1565. Tkellimna ma' Ruben Paċ, produttur u kompożitur ta' Belt il-Bniedem, li qasam magħna x'kien il-ħsieb oriġinali wara l-idea ta' din l-opra li se tkun l-ewwel waħda minn ċiklu ta' 3 atti. Ix-xogħol huwa mnebbaħ mill-Heritage Malti u minn dejjem kont naħseb jien għalfejn qatt ma saret opera fuq dan l-avveniment kbir li fi żmienu kien l-ikbar battalja ta' dak il-perjodu. U bdejt infittex librettist qed ma' George Peresso u beda x-xogħol. Dak kien 3 snin ilu li beda x-xogħol. Il-ħsieb kompla jikber ġo moħħi illi mhux nagħmel waħda biss opera, però jsiru 3 waħda kull sena u fil-fatt dan huwa l-ewwel ċiklu ta' opri bil-Malti li qatt saru fl-istorja ta' Malta. L-istorja ta' din l-opra isseħ waqt l-assedju l-kbir tal-1565. Minn barra li titratta dan il-perjodu qiebes fl-istorja ta' pajjiżna, tipproġetta wkoll kif problemi u kwistjonijiet soċjali ta' dak iż-żmien għadhom jgħoddu sal-lum. L-istorja titratta tfajla Maltija u skjav Tork li kien inxtara meta kien għadu tifel żgħir u spiċċaw trabbew flimkien. Però meta kibru u faqqa l-assedju bdew jitqajmu ċertu mistoqsijiet li issa dawn jistgħu jkunu edewa ta' xulxin peress li kienu ta' reliġjon differenti. Il-ħsibijiet li oriġinaw minn dan il-perjodu tal-assedju l-kbir huwa applikabbli wkoll għal ħajja tal-lum, bħal sfortunatament il-clash bejn iż-żewġ reliġjonijiet kbar tad-dinja l-Insaru u l-Musulmani li għadu għaddej sal-lum. Titratta wkoll l-assedju fuq il-libertà umana, l-iskjavitu. Illum il-ġurnata għandna skjavi għall-konsumerizmu, skjavi għall-informatika. Għalhekk l-idea ta' ċiklu hi li wieħed jaqbad il-wirt Malti jagħtih estensjoni artistika biex bekk ikomplu jinħolqu iktar xogħlijiet artistiċi bil-Malti. Bekk jitwassal messaġġ li l-istorja mhux biss għandna napprezzawha, iżda rridu nitalmu minnha. B'set kontemporanju u kostumi tal-perjodu tal-assedju l-kbir, il-mużika se tkun eżegwita mill-Malta Philharmonic Orchestra, filwaqt li se jieħu sehem il-kor ta' tfal Malta School of Music Young Singers. Apparti dawn se jkun hemm ukoll involviment ta' madwar 250 artist u artista fosthom soprani u tenuri. L-opra Belt il-Bniedem se tittella l-4 14 Novembru fit-8 ta' filgħaxija fiċ-ċentru tal-Mediterran għall-konferenzi.